Il-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici kien ammettu stess li l-vittma tal-abbuż li seħħ fih dan l-Orkestra Nazzjonali kienet kelmet miegħu fis-6 ta' Settembru. Iżda kienu laħqu għaddew 20 jum qabel ħatar bord biex jinvestiga l-każ għaliex qar li jaġixxa meta daħlet l-ittra ta' riżenja. NetNews talab ir-reazzjoni tal-kap eżekuttiv tal-fondazzjoni li taħta taqa' l-appoġġ Alfred Grixti fejn minkejja li pressajna l-tweġiba u ma rridx jgħidilna jekk l-azzjonijiet tal-Ministru kienux ġusti jew le, filwaqt li fl-ebda ħin ma kkundanna lil Owen Bonnici. Ma nafx biżejjed dwar dik l-istorja biex inkun nista' nikkummenta. Jien ma nħoss li qiegħed f'pożizzjoni li smajt huwa fil-medja, allura m'għandix first hand information u ma nħoss li nkun fair ma' kulħadd illi nagħmel xi kumment. Ħlief illi ovvjament aħna għandna standards għoljin anke bħala fondazzjoni u dawn l-affarijiet ovvjament dak li huwa abbuż sesswali fuq il-post tax-xogħol mhuwiex aċċettabbli. Hawn għalik huwa l-kliem li jispikka bi prominenza fis-sit tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali li jmexxi Alfred Grixti. Iżda dwar dan il-każ ta' fastidju sesswali fl-orkestra u għażel li ma jgħid assolutament xejn. Hemm xi raġuni li bħala fondazzjoni ma ħriġtux tikkundannaw dal-każ? Ma naħsibx li huwa r-rwol tagħna. Fl-aħħar sigħat il-lobby tan-nisa tefa' dubju li xi ħadd b'awtorità jista' jkun qed jipprova jwettaq cover-up biex jagħti din l-istorja kollha. Iżda anke dwar dan skiet assolut mill-kap eżekuttiv tal-FSWS. Jaf hemm cover-up f'dan il-każ, jinkwetak dal-każ? Isma', il-lobby tan-nisa mhux se nkun jien li nikkommenta fuqhom. Ma nistax ngħid jekk hemmx cover-up jew m'hemmx cover-up, ma nafx il-fatti. Kristin Mamo għal NetNews.